Waħda mill-iżjed toroq trafikużi fal-Qormi se tibqa' magħluqa sajf sħiħ, hekk kif il-korporazzjoni għas-servizzi tal-Imawlena Malti jirranġaw is-sistemi tad-drenaġġ u n-netwerks tal-elettriku fi Triq l-Imdina. Dan apparti li Triq il-Marsa wkoll tinsab magħluqa kawża ta' dawn ix-xogħlijiet. Dwar din is-sitwazzjoni tkellem l-ex sindku ta' ħal-Qormi u l-President tal-Kunsill Reġjonali tan-nofsinhar Ġesmin Dakulina li esprima solidarjetà tiegħu mal-kunsillieri li fi kliem m'għandhomx xtor ta' dawn ix-xogħlijiet minkejja r-rabja li hemm fuq it-traffiku li qed ikun ikkawżat minn dan il-proġett. Dawn it-toroq suppost huma mistennija jerġgħu jinfetħu qabel it-tfal jibdew skola f'Settembru, illi jfisser il-residenti qrima u dawk li jużaw din ir-rotta għandhom sajf sħiħ iġġammjati fit-traffiku. Permezz tal-medja soċjali l-Enem Malta suġġerit diversi toroq alternattivi li jistgħu jużaw is-sewwieqa sabiex jevitaw it-toroq magħluqa. Għalkemm din il-propaganda tal-Gvern xejn ma niżlet tajjeb mal-pubbliku ġenerali li ta' kuljum f'kulħin ta' kull ġurnata qed jaffaċċja traffiku enormi.